Jien mhux ser noqgħod nistenna lil min ma joppoġġjanix fil-grupp tal-preferuti tiegħu, hekk iddikjara l-Viċi Kap Nazzjonalista David Agius preferenza għal fazzjonijiet fil-partit. Jiena ma noqgħodx nistenna il-min lili forsi ma jitfanix fil-grupp tal-preferuti tiegħu. Din id-dikjarazzjoni xejjen dak li qal fl-aħħar jiem id-deputat Nazzjonalista Claudio Grech li fuq l-istazzjon Nazzjonali qal li fil-Partit Nazzjonalista ma hemmx fazzjonijiet. Jien nassigurak li m'hemm l-ebda fazzjonijiet, m'hemmx fazzjoni waħda fazzjoni l-oħra, nassigurak li dak mhu minnu assolutament xejn. Waqt li kien qed juhu sehem fil-programm fuq l-istazzjon Smash, id-deputat Nazzjonalista David Agius qal li ma ħadx pjaċir bil-mod kif tkellmu ċertu deputati Nazzjonalisti u li kieku kien flokhom ma kienx jagħmel bħalhom. Dan preferenza ċara lejn deputati bħal Jason Azzopardi, Carol Aquilina, Teres Comodini Cachia u diversi membri parlamentari oħrajn mill-fazzjoni tal-eks kap Nazzjonalista Simon Busuttil. Jiena għandi deputati li ma nħux pjaċir li f'ċertu okkażjonijiet jitkellmu kif jien ma nhux pjaċir nisma'ħom jitkellmu u li kieku kont jien minflokhom ma kontx nitkellem dak il-mod. Għal ukoll li bil-kitbiet li qed isiru hemm lok li jsir id-deni. Imma jien b'dan li ħanikteb, ħanagħmlu ġid il-partit u lil pajjiż jew ħanagħmel deni. U naħseb kull min jikteb xi ħaġa li m'għandux għalfejn jiktibha, kulħadd wara ħaddu spjaċir għax għaġġel, issa hu min jitbalja u jerġa' jaqa'. U għamilleh. U fis-sfond ta' iżjed argumenti uċlied dwar jekk il-proċess tal-firem li qed jinġabru sabiex Adrian D'Elia jitlu vot ta' fiduċja fil-Kunsill Ġenerali li jistax isir jewlew, Agius iddikjara li dak li għandu jsir irid isir skont l-istatut tal-partit. Dan hekk kif fl-aħħar ġimgħat wara t-telfiet elettorali massiċi, il-fazzjoni ta' Busuttil intensifikat il-kampanja tagħha sabiex Adrian D'Elia jirreżinja jew jitnaħħa mill-Kap Nazzjonalista. Għalhekk ikun hemm l-min qed jara l-partit miex il-qudiem u forsi jara kif jagħmel biex jiġbdu lura. Il-Viċi Kap Nazzjonalista tenna wkoll l-akkuża lil fazzjoni ta' Busuttil li qed tagħmel il-ħsara fil-partit meta dan ikun beda miexi l-qudiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.